Dan kellu jkun l-aħħar blog ta' Daphne Caruana Galizia. That crook Xkembri was in court today pleading that he is not a crook. Caruana Galizia kienet qed tirreferi għas-seduta tal-qorti ta' ftit sigħat qabel fejn Keith Xkembri taħt ġurament xed li kieku ried il-flus ma kienx jidħol għall-politika. Xkembri kien qed jixed f'kawża ta' libell li fetaħu stess għax kien ħassu offiż b'allegazzjonijiet li hu kien korrott. Allegazzjonijiet li kienu ġejjin minn kullimkien wara li Caruana Galizia kienet kixfet il-pjan ta' Xkembri u ta' sieħbu il-Ministru Conrad Mizzi li jieħdu commissions ħoxnin mill-proġett tal-Electrogas u jitfawhom fil-kumpaniji sigriti li kienu fetħu fil-Panama. Inqas minn nofsija wara li ppubblikat dak il-blog, Caruana Galizia ġiet assassinata. Karozza bomba li temmet il-ħajja ta' dik li midja internazzjonali deskriviet bħala One Woman WikiLeaks, b'referenza għall-investigazzjonijiet li kienet tagħmel. Fil-fatt, Daphne Caruana Galizia tista' tgħid weħida kienet responsabbli biex kixfet skandlu wieħed wara l-ieħor ta' ministri u uffiċjali għolja fih dan il-Gvern Laburista. Ħafna skandli, mhux wieħed jew tnejn, imma l-akbar skandli kienu marbuta mal-proġett tal-Electrogas. Il-Power Station li Joseph Muscat u Conrad Mizzi penġew bħala l-proġett li kellu jbiddel għal kollox il-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Daphne Caruana Galizia kienet kixfet lil-lit il-leminija ta' Joseph Muscat, jiġifieri lil Keith Xkembri, u lil-Golden Boy tiegħu, Conrad Mizzi, bħala s-sidin ta' kumpaniji sigriti li kellhom jintużaw biex jidaħlu fihom commissions ħoxnin minn fuq dar il-poplu. Caruana Galizia kienet qed tkun ta' xewka skomda ferm li kienet qed iddarras lil dawk li ridu jibqgħu jisirqu u jibbilgħu mingħajr ma jdejjaqhom ħadd, mingħajr ma ddejjaqhom u xi ħadd kien lesti tajjara. Inqatlet fis-16 ta' Ottubru tal-2017, illum 4 snin wara, l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia jibqa' mhux solvut.